Is-soluzzjoni kontra l-varjant tal-Omikron hija l-booster u sa issa f'Malta tlaqmu 38% tal-popolazzjoni bil-booster tal-vaċċin kontra l-COVID-19. Dan ħabbru d-Deputat Prim Ministru u l-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn ħabbaru ukoll li fil-waqt li l-varjant Omikron qiegħed jiddomina l-Ewropa, sa issa m'hawnx każ magħruf ta' dan il-varjant f'pajjiżna, iżda huwa mistenni li jidħol f'Malta. Huwa stqarr li l-pajjiżi milquta l-ar mill-varjant huma dawk li neħħew ir-restrizzjonijiet f'daqqa. Jibqa' l-fatt li l-ar li qed imorru anke f'rata ta' mwiet huma dawk il-pajjiżi fejn lanqas li hemm rata għolja ta' tilqim, imma wkoll jidher li dawk il-pajjiżi li kmieni neħħew il-miżuri kollha ta' restrizzjonijiet l-aktar li qegħdin ibatu. Jekk naraw x'inhu jiġri fir-Renju Unit, jekk naraw x'inhu jiġri fid-Danimarka. Id-Danimarka hija l-pajjiż fejn għandha l-ogħla rata ta' każijiet ġodda per capita fid-dinja. Id-Deputat Prim Ministru sqar li f'Malta l-każijiet attivi telgħin, iżda l-persuni rikoverati fl-isptar huma ftit, hekk kif il-programm ta' tilqim f'pajjiżna qiegħed ferm aktar avvanzat minn dawk f'pajjiżi oħra Ewropej. Intqal li minn nhar it-tnejn li ġej wieħed li għandu 35 sena jew aktar u ilu aktar minn 4 xhur li ħa l-aħħar doza tal-vaċċin jista' japplika biex jieħu l-booster fuq vaccine.gov.mt. Rigward dawk li ħadu d-doża waħda tal-vaċċin tal-Johnson & Johnson, id-Deputat Prim Ministru qal li dawn jistgħu jieħdu t-tieni doża bħala booster xahrejn wara l-ewwel doża. U fil-fatt dawk li ħadu d-doża tal-Johnson & Johnson se jirċievu stedina biex jieħdu d-doża addizzjonali. Chris Fearn saħaq ukoll li l-purċissjonijiet tal-bambin tal-lejliet il-miliet skont protokolli tal-awtoritajiet tas-saħħa jistgħu jsiru. Dawn jistgħu jsiru mingħajr barriers, iżda hemm kriterji oħra li jridu jiġu rispettati. Rigward il-programm ta' tilqima tfal li beda din il-ġimgħa stess, huwa kellu appell wieħed għall-ġenituri ta' tfal. Il-parir tiegħu issemgħu min jifhem l-aktar l-ispeċjalisti ta' tfal. Fil-ispeċjalisti ta' tfal qegħdin jgħidu b'mod kategoriku illi il-vaċċin ta' kontra il-COVID għat-tfal ta' bejn 5 snin u 11 sena huwa benefiċjali u allura issemgħu min jifhem.